Is-sena li waslet biex tintemm kienet sena ta' suċċess għal kamra tal-aħbarijiet ta' Net Television, partikolarment għal pjattaformi tagħna online illi komplew jissaħħu b'mod konsistenti. Bin-numri għall-2024 juru li fuq Facebook biss il-kontenut tagħna kellu 13 miljun view illi jfisser żieda sostanzjali fuq is-sena ta' qabel. Bħala ammont ta' nies illi lħaqna fuq Facebook dawn qabżu 645,000. Hawn ukoll kellna żieda ta' 23.5% fuq l-2023. F'Diċembru waħdu kellna diversi stejjer li ġibdu attenzjoni partikolari. Fost dawn l-intervista mat-tabib li salva lin-nies fit-traġedja ta' Ħażabbar, l-istorja ta' Ridley Scott, ir-rapport dwar it-tifel li miet fil-Christmas Market tal-Ġermanja, l-iskandlu tal-irmiġġi li fih kien hemm imdaħħal Clint Camilleri u l-istorja pożittiva marbuta ma' Chris Bonello li rnexxielu joħroġ mill-ITU. Id-dejta titfadaw anke fuq il-profil tan-nies li jsegwu Net News fuq Facebook, bil-maġġoranza tagħhom għandhom taħt l-44 sena. Dan fil-waqt li l-aktar li jinqara l-kontenut fuq dawn il-pjattaformi tal-medja soċjali huwa kmieni filgħodu u fil-għaxija wara d-9 ta' bil-lejl. Ir-riżultati meħuda minn Facebook jikkonfermaw li żdiedu mhux biss il-views u r-reach iżda anke il-visits u l-ammont ta' followers. Fl-2024 Net News saħħaħ ukoll il-kontenut li joffri kemm fuq Instagram kif ukoll fuq TikTok. Dan hekk kif introduċejna l-proġett imsejjaħ Flix illi permezz tagħhom inwaslu reels b'kontenut mill-aħbarijiet, iżda spjegat f'inqas minn minuta. Apparti minn hekk Net News baqa' joffri l-aqwa kontenut tat-televiżjoni bi programmi maratona kull darba li kien qed iseħħ avveniment maġġuri mhux biss lokalment iżda anke fuq livell internazzjonali. Dan biex ma nsemmux ukoll li Net Television żamm postu bħala l-aktar stazzjon privat segwit f'pajjiżna għal 2 surveys konsekuttivi.